Kien għal-ħabta tal-4:30 tas-sibt wara nofsinhar meta l-bastiment navali Olandiż daħal fil-port il-kbir. Fuq u apparti soldati Olandiżi kien hemm grupp ta' 12 soldat Malti, 3 minnhom mill-Maritime Squadron u l-kumplament mis-Sea Company. Is-soldati Maltin kienu ilhom mill-aħħar ta' Ottubru li għadda fuq dil-missjoni ta' deterrent tal-pirati tal-baħar mal-kosta tas-Somalja. Operazzjoni li ġiet fit-tmiem 11 jum ilu, meta l-bastiment Olandiż beda vjaġġ twil mis-Seychelles għadda mill-Kanal ta' Suez fl-Eġittu qabel wasal Malta illu wara nofsinhar. Ma setax jonqos li mal-wasla tagħhom lura Malta s-soldati ingħataw merħba ta' eroj mill-uffiċjali tal-Armata u fuq kollox mill-familjari tagħhom. Skortaw vapuri tal-World Food Program, protezzjoni kontra piraterija fl-Ibħra tas-Somalja u li kienet operazzjoni tajba ħafna. Konna bħala deterrent għal-piraterija u kriminalità fil-kosta tas-Somalja. Rak manna ma jibnek lura Malta, kemm kien diffiċli kollu l-bot mill-familja? Kollox u ma tixtara daw ftit żmien siġimmat kien hemm anke li kien madwar sena fuq il-baħar. Problemi, u tissolvihom dak il-ħin. Din ma kienx l-ewwel esperjenza ta' soldati Maltin f'missjoni ta' dan it-tip kif xi ħaġa simili ġrat bħal da żmien is-sena li għaddiet. Intant il-ħamis li ġej se ssir ċerimonja ta' qoti ta' medalji l daw 12 soldat Malti fuq l-istess bastiment qabel ma dan iħalli l-port il-kbir.